Noel Xuereb ta' 42 sena minn San Ġiljan u Pierre Mercieca ta' 47 sena minn Xlewhom ma nstabux ħatja li fl-2007 xaħmu fl-għoti ta' kuntratt ta' 30 miljun tas-sistema tal-informatika tal-Isptar Mater Dei. Xuereb u Mercieca spiċċaw investigati mill-Pulizija wara li d-deputat Nazzjonalista Claudio Grech, dak iż-żmien kap tas-Segretarjat tal-Ministru Austin Gatt, ġieħ suspett li Xuereb, uffiċjal pubbliku fil-Kumitat ta' Evalwazzjoni, beda jgħaddix informazzjoni minn taħt lil Mercieca li kien fil-konsorzju Malti bl-isem AME li ntażel bħala l-aqwa offerent għal dan il-kuntratt. Fil-qorti ngħat li s-suspetti ta' Grech li kien iċ-ċermen tal-Kumitat tal-Evalwazzjoni tal-Offerti tqajmu propju fl-aħħar tan-negozjati, dan wara li l-kumpanija iSoft li fil-bidu tal-proċess kienet indikata li kellha l-aqwa offerta ġiet eskluża minħabba diffikultajiet finanzjarji u legali li kellha barra minn Malta u li kienu ġew identifikati minn sorsi internazzjonali inkluż ukoll minn Xuereb. Dawn is-suppost suspetti ta' Grech waslu biex il-Gvern waqqaf ħessem il-proċess u minn barra li bdew proċeduri kriminali kontra Xuereb u Mercieca, il-kuntratt spiċċant entità fejn il-kumpanija iSoft kellha Interess. L-iSoft kienu rrappreżentati f'Malta minn Demajo Group li waqt ix-xhieda ta' Noel Xuereb intqal li kienet tħallas għall kampanja elettorali tal-ex Ministru Austin Gatt u li kien hemm tendenza li l-proġetti l-kbar kienu jingħataw lilha. Saħansitra ħareġ li l-kumpanija Gartner, konsulent internazzjonali mqabbad mill-Gvern, ikkonfermat dak li qal Xuereb u qalu li kien ta' riskju perikolus għal pajjiż li l-kuntratt jingħata lill-iSoft. Rinfaċċati b'din is-sitwazzjoni filwaqt li l-membri fil-Kumitat kollha qablu li jaċċettaw l-offerta tal-AME, Claudio Grech baqa' dejjem jivvota waħdu favur il-kumpanija iSoft. Fil-fatt fix-xhieda tiegħu Xuereb stqarrek quddiem il-Maġistrat Francesco De Pasquale. Grech kien l-unika wieħed li baqa' jivvota favur l-iSoft u hawnhekk bdejna nnotaw ħafna mill-membri tal-Core Evaluation Committee that his attitude changed. Fil-qorti x-xhud kompla jispjega kif meta waslu biex jalqu l-kuntratt, Claudio Grech beda jagħmel minn kollox biex ma jkunx hemm ftehim mal-ALE, dan billi beda jżid mal-kundizzjonijiet imsemmija fit-tender u miftiema. Żied ma' dak li kien hemm u dawn ma kinux affarijiet żgħar, kienu affarijiet kbar. Biex ikompli jagħmilha diffiċli, Grech talabhom garanzija bankarja ta' 4 miljun euro. Dawn it-talbiet waslu lil ċertu ent Nifava, rappreżentant tad-Dipartiment tal-Kuntratti, sabiex ċanfar lil Grech u qallu biex joqgħod attent u ma jipprovax jitlob affarijiet li mhux qegħdin fit-tender. Ironikament il-qorti qalet li l-azzjonijiet li ħa Xuereb biex il-Gvern ikollu l-aqwa offerta waslu biex ittieħdu proċeduri kriminali kontrih. Dan wara li Mercieca rnexxielu jieleb l-ostakli ta' Claudio Grech biex il-proġett jiġi konkluż. Madankollu Mercieca wkoll spiċċa akkużat b'korruzzjoni, kxif ta' sigreti u gwadan personali meta xlewh li prova jixtri lil Xuereb b'fireplace li fil-fatt irriżulta li kien ħallas għalih l-istess Xuereb. Fil-fatt fid-deċiżjoni tagħha l-qorti qalet li jirriżulta ċar li Noel Xuereb qatt ma ħa xi pagament jew ingħata xi favur minn Pierre Mercieca u qatt ma ddielu xi dokumenti bilan li jikxef xi sigriet biex jagħmel xi gwadan personali. Iżda għamel dak kollu possibbli biex jassigura li l-proġett li ġie fdat lilu jiġi konkluż b'suċċess u jekk dan ma seħħx mhux minħabba fih, iżda minħabba azzjonijiet ta' terzi u ċirkostanzi li ma kellux kontroll fuqhom. Għal Mercieca der l-avukat Dr. Manuel Mallija waqt li ġew ġilju der għal Xuereb. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.